Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dakinhar stess fl-ewwel jum tal-ġimgħa ġara li tnejn mid-dixxipli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 60 stadju bogħod minn Ġerusalemm. Jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma u jitkixfu bejniethom, Ġesu innifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U qalilhom: x'intom tgħidu bejnietkom intom u miexja? Huma wafqu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu: inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara? Staqsihom Ġesu. Qalulu dak li ġara l-Ġesu ta' Nażaret li kien profeta setana fil-emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qasisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdil l-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud minn nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li darulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa, imma lilu ma rawhx. Qalilhom Ġesu: kemm intom boloħu tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti, u ma kellux il-Messija jbagħti dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha jfissrilhom kull ma kien hemm fl-iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin u għamel ta' birruħu li kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġeluh jibqa' magħhom qalulu ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs għal il-barka qasmu tawlu. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh, iżda hu qab minn qudiemhom. U wieħed il-ieħor bdew jgħidu ma kinitx inkebsa qalbna ġewwa fina huma u jitkellem fi triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu lil-11 u lil sħabhom miġbura flimkien u dawk qalulhom il-mulej qam tassew u der lil xmun. U huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Din is-silta tal-Vanġelu eżistijaj kemm xejn twila, però hija silta li hija rikka. Tant affarijiet li aħna nistgħu nieħdu minnha lek ċertament ma nistgħux nieħdu l-aspetti kollha tagħha, però ħansemmi xi ftit aspetti li jistgħu jgħinuna eżistijaj fil-mixja tagħna llum. L-ewwel aspett li xtaqt inħares liha hija mill-aspett ta' l-evanġelizzazzjoni. Għaliex hawnhekk għandna ċirkustanza fejn għandna dawn iż-żewġ dixxipli Kleofa u l-ieħor ma nafux ismu sabiex aħna lkoll kemm aħna nistgħu nkunu dan id-dixxiplu li ismu ma nafuhx impoġġu simna hemmhekk, illi jħossuhom b'xi mod diżappuntati minn Ġesu u jitbedu minn Ġerusalemm u jaqbdu triq il-barra minn Ġerusalemm. Xi tfisser di ċirkustanza? ċirkustanza eżistijaj nistgħu nqabbluha faċilment ma' nies illi xi darba kienu parti mill-komunità, għax il-komunità baqgħet Ġerusalemm u daw jitbedu minnha li huma diżappuntati. Issa tista' tkun diżappuntat minħabba tlabt grazzja u ma qlajtix, pretendejt li tfiq, stennejt emment li tfiq, mort lurdu biex tfiq u ma fiqx, anzi minflok l-eżistijek iktar ma tlabt donnom Alla ma semax it-talb tiegħek u mietu u inti tħossok diżappuntat. Tista' tkun tħossok diżappuntat mill-Knisja, tista' tkun diżappuntat minnek innifsek mill-ħajja spiritwali tiegħek, ma tistennejx fik li inti waqajt fl-istess znub, forsi tajt qalbek. Il-punt li huwa frott ta' diżappunt dawn inqataw mill-komunità u qabdu triq lura għal Emmaus li hija l-ħajja passata tagħhom. Li reġgħu marru lura għal ħajja passata.
eżistijaj, tidan tista' tkun int, però tista' tkun anka ċirkostanzi ta' illum il-ġurnata għandna nies li telqu mill-Knisja. Eżistijaj f'pajjiżna f'Malta u f'Għawdex u jridu morru lura għall-emmaus tagħhom, għall-ħajja passata tagħhom. U għawek naraw eżistijaj Ġesu kif jimxi ma' dawn il-persuni biex aħna nitalmu aħna stess kif għandna nġibu ruħna eżistijaj f'dawn iċ-ċirkostanzi. Interessanti li Ġesu xi jagħmel man-nies li qegħdin jitbedu xi jagħmel jitbiet huwa wkoll. Ġesu jagħmel mixja magħhom lejn l-emmaus lejn id-dar tagħhom lejn id-direzzjoni li jridu jaqbdu huma. Mhux id-direzzjoni li jrid jaqbad hu. U hawnhekk hija talima kbira. Aħna xi drabi rridu noqogħdu fil-Knisja u nies ngħidulhom come back. Ġesu ma jagħmilx hekk. Ġesu jagħmel il-mixja li n-nies qegħdin jagħmlu. U forsi dina lini hija diffiċli xi drabi li jkollna l-paċenza li nagħmlu l-mixja li n-nies qegħdin jagħmlu mhux il-mixja li aħna rridu nqabduhom fiha, imma l-mixja li huma għażlu f'dal-każ kienet il-mixja lejn Emmaus. Il-paċenza li nakkumpanjaw in-nies fit-triq tagħhom fil-mixja tagħhom. U Ġesu xi jagħmel kienu li resaq lejhom number 1 mhux huma resqu lejh. U din hija talima lina. Irdu aħna rinsibu modi kreattivi llum kif aħna nersqu lejn in-nies fis-sitwazzjonijiet tagħhom. It-tieni ħaġa Ġesu jistaqsihom fuq xiex kienu qegħdin jitkellmu fit-triq. Ġesu ma jibdix diskursata u ma jgħidilhomx isma' intom smajtu b'Ġesu ta' Nażarett. Smajtux ġara? Le. Ġesu jgħidilhom fuq xiex qed titkellmu? Ġesu jidħol fil-ħajja ta' kuljum fuq il-mistoqsijiet li n-nies qed jagħmlu huma. Mhux fuq il-mistoqsijiet li jrid jagħmel hu. U din hija tagħlim oħra li jeżisti. Fl-evanġelizzazzjoni, fl-akkumpanjament tan-nies li tbedu mill-Knisja, aħna rridu nwieġbu għall-mistoqsijiet tagħhom, mhux immorru diġà bil-mistoqsijiet tagħna lesti u bit-tweġibiet tagħna lesti. X'inhuma l-mistoqsijiet li n-nies qed isaqsu llum? X'inhuma l-mistoqsijiet li n-nies mill-Knisja din isaqsu illum? Għax jista' jkun li aħna għandna ħafna tweġibiet imma mhumiex ir-risposti għat tweġibiet illi n-nies għandhom illum. Eżisti. U din hija essenzjali. Aħna rridu nitalmu nissimgħu in-nies qegħdin jistaqsu llum, in-nies qed jikkritikaw fuq il-Knisja tal-lum, in-nies x'inhuma l-mistoqsijiet tagħhom fuq Kristu illum il-ġurnata mhux saqsew 50 sena ilu illum. U jekk aħna nkunu dejjem lesti bid-difiżi tagħna u ma nafxiex, maħniex lesti nisimgħu qatt ma ħanatu it-tweġiba it-tajba. Eżisti. It-tweġiba t-tajba mhux tajba dommatikament ta' jiġifieri li t-tagħlim tagħna jkun tajjeb, tajjeb fis-sens li għandhom bżonn in-nies illum il-ġurnata eżisti. Ġesu meta jistaqsihom jisma' imbagħad bil-mod il-mod jinizzjahom għat-tweġibiet ta' fidi. U kif jinizzjahom għat-tweġibiet ta' fidi? Billi jibda jkellimhom x'hemm fuqu fl-Iskrittura. Il-punt mhux billi jibda jittemmalhom l-Iskrittura ma' wiċċhom, imma billi jgħidulhom x'hemm fuqu fl-Iskrittura, jekk qattu attenti għall-Vanġelu, Ġesu jibda jkellimhom u għadhom ma jafux issa minnu Ġesu li Ġesu qed ikellimhom, imma jkellimhom dwar Ġesu. Ġesu jkellimhom dwar Ġesu. Il-qalba tal-fidi tagħna hija l-persuna ta' Kristu eżistijej. Ħafna drabi aħna anke man-nies li tbedu nibdew nitkellmu liġi tal-Knisja x'inhu tajjeb, x'inhu ħażin, tistax tqer, tistax titqarben, ma nibdewx minn hemm eżistijej. Imma nibdew billi nkellmuhom dwar Ġesu bħala l-uniku Sid, l-uniku Salvatur tagħna. Ġesu li jfejjaq, Ġesu li jaħfer li huwa hu s-soluzzjoni għad-diffikultajiet kollha tagħna. Irdu nitkellmu man-nies dwar Kristu, xi drabi aħna nitkellmu dwar il-liġijiet tal-Knisja, dwar il-preċetti tal-Knisja, dwar il-liturġija tal-Knisja, imma ma nitkellmux dwar Ġesu. Ħbib tiegħi. U din x'ikun tifhmuni tajjeb. Xi drabi nsibu nies li kienu fil-Knisja Kattolika li telqu Knisja Kattolika u marru mal-knejjes Evanġeliċi u Pentekostali, anke f'Malta. Dan fenomenu li qed jiġri fid-dinja kollha, mhux speċjali fl-Amerika Latina. U waħda mir-raġunijiet hija xi drabi aħna fil-Knisja Kattolika mhux dejjem nitkellmu ċar mill-ewwel li ngħinu n-nies iltaqgħu mal-persuna ta' Kristu, iltaqgħu mat-tradizzjonijiet tagħna, eċetera, eċetera, eċetera. U f'dawn il-knejjes iltaqgħuhom direttament ma' Ġesu.
Mhux qed ngħidan biex niġġudika lilna l-Kattoliċi u ngħid l-oħrajn aħjar minna, le għax hemm affarijiet li huma żbaljati wkoll eżisti f'dak li għalmu ċerti knies evanġeliċi u pentekostali, ma l-punt huwa dan illi n-nies huma ċċana l-Kristu xi drabi aħna noqogħdu attenti li Ġesu naħbuh u nippruvaw nenfasizzaw iktar ir-wrapping paper mill-rigali huwa Kristu. Dawn xi drabi jippreżentaw mill-ewwel ir-rigal Ġesu Kristu, wrapping paper li huwa ħafna iktar fqir forsi, imma iċ-ċentral il-persuna ta' Ġesu toħroġ ħafna aktar ċara u din qed ngħidha b'responsabilità x'nafx qed ngħid eżisti. Huwa punt ta' dialogu ekumeniku illum il-ġurnata li għandna bżonn nitgħallmu minn xulxin. Eżisti. Kif inxandru direttament nitkellmu dwar Ġesu u Ġesu ikellimhom dwaru b'referenza għall-Iskrittura, għall-kelma talla. Kemm aħna għandna bżonn eżisti l-ewwel nett aħna stess nkunu mitla tal-kelma. U kemm anke ngħinu n-nies jibnu ħajjithom fuq il-kelma talla, mhux fuq l-idea tagħna, fuq il-pariri tagħna, fuq l-opinjonijiet tagħna, għax il-kelma talla hija vera. Eżisti. U nafu illi din il-kelma bil-mod il-mod kebset il-qlub tagħhom. Eżisti. U din il-kelma tkebbes il-qlub għax din il-kelma hija mimlija bl-Ispirtu Santu. Eżisti. Il-Bibbja l-unika ktieb li Alla nefaħ fih. Dinja mod ieħor meta ngħidu l-Bibbja jaktib ispirat. L-ispirazzjoni hija nefħa eżisti. Il-mulej li jonfoħ f'dil kelma. Il-kelma hija ispirata. Meta aħna nitkellmu mill-Bibbja nxandru l-kelma talla, aħna nkun hemm il-qawwa tal-Ispirtu Santu li tkun qed taħdem propju anke f'dawk il-mumenti. Ġesu meta jfissrhom il-kelma jibqa' mixi magħhom kemm huma jridu jdumu mexxin. U jiġi l-mument illi jgħidulu b'amana. Jamlu għatta karità ma dar raġel barrani li għadhom marfuħx. Kemm nies il-bot mill-Knisja, però huma nies ta' karità. U meta qed jagħmlu l-karità mingħajr ma jafu din jilqgħu lil Ġesu eżisti fid-dar tagħhom. Ġesu eżisti jaċċetta dal-att ta' karità. Kont bil-ġuħ u tmajtkuni, kont qeri u lqajtuni, kont barrani u lqajtuni. Għamlu dal-att ta' karità ma Ġesu mingħajr ma qed jarawh, mingħajr ma jafu li huwa hu. Hemmhekk dil-karità twassalhom biex Ġesu waqt il-mejda tal-ikel juri lilu nnifsu lilhom. Ġesu tant drabi qad bil-qeda mal-midinbini jkollu jurihom il-ħnina tiegħu. Fl-aħħar ċena Ġesu juri lilu nnifsu lill-Apostli fl-Ewkaristija mqazza u hekk jagħmel f'dan il-mument. U fil-mument ta' karità u fil-mument ta' qsim tal-ħobs Ġesu jinħeba. Għaliex issa qiegħed hemm fil-qsim tal-ħobs fl-att ta' karità u għajnejhom jinfetħulhom hija grazzja. Il-kelma u l-Ewkaristija illi jiftħu għajnejn mill-ġdid tal-persuni li tbeħdu mill-Knisja. X'jiġri? Ma jagħtux każ li kienet mixja twila bil-lejl u anke lilu qalulu bil-lejl issa sar jinibqgħu le jagħmlu mixja lura lejn Ġerusalemm. Minn hemm sal Ġerusalemm, ġifieri jmorru lura fil-komunità, jmorru lura fil-Knisja eżisti. U issa ħajmorru lura b'esperjenza ħajja ta' Ġesu. U meta jmorru jiltaqgħu mal-Apostli, anke l-Apostli jirrakkontawlhom l-esperjenza li huma kellhom ta' Ġesu. Il-komunità ssir il-post fejn naqsmu l-esperjenza ta' Kristu x'xtat. Eżisti. In-nies li tbedu mill-Knisja u qed jiġu lura x'għamiltaqgħu ma' Ġesu. Meta jiġu lura qed isibuna nies aħna fil-Knisja li għandna esperjenza ta' Ġesu x'xtat, jew nies ta' tradizzjoni, jew nies ta' liġijiet, jew nies ta' ritwali. L-insara fil-Knisja llum hemm esperjenza ħajja tbaqbaq ta' Ġesu. Aħna nitkellmu mill-esperjenza tagħna ta' Ġesu, jew minnu suppost u x'mhu suppost, x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin, x'inhu dnub u x'mhux dnub. Ċertament li hemm lokal dan id-diskors, imma profondament min qed jiġi lura qed isib magħna esperjenza ħajja tal-mulej, jew qed isib ritwali liġi x'qed isib eżatt. Eżisti. Din hija mistoqsija profonda li aħna rridu nagħmlu. Il-Knisja sabiħa meta esperjenza ħajja tal-mulej, esperjenza ħajja ta' Ġesu. Jalla eżisti dal-Vanġelu jekk narawh minn dal-aspett ta' evanġelizzazzjoni ta' nies li jiġu lura fil-komunità u kif jiġu lura hekk jentusjażmana ħalli aħna wkoll eżisti niħtlu f'din il-mixja ma' Ġesu li xi drabi aħna nistgħu barranin nistgħu nidhru għal nies li ltaqgħu li tbedu l-bogħod minn Alla, però nistgħu anke minn nies barranin nistgħu nkunu strumenti f'idejn Ġesu biex juri lilu nnifsu lilhom u dan ikun anke il-ferħ tagħna fi żminijietna.